Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum sejrin namlu l-Quddisa tal-Madonna f'jum is-Sibt. Slim għalikom imqazza. Inti bħeġġa kbira tajt li d-dinja lis-Sultan li jaħkem fuq is-sema u fl-art għal dejjem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjet Nazzarenu Boħaġar. Warrab minn qudiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk f'dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalli mill-Littera ta' San Pawlu Apostlu il-Galatin, ħuti, l-Iskrittura xeħtet kollox taħt id-dnub, ħalli l-weda bis-saħħa tal-fidi f'Ġesu Kristu tingħata lil dawk li jemnu. Qabel ma ġiet il-fidi, aħna konna miżmunin priġunieri taħt il-ħarsin tal-liġi, sa ma tiġi l-fidi li kellha tkun irrivelata. Il-liġi mela kienet tmexxina kisna tfal lejn Kristu biex inkunu ġustifikati permezz tal-fidi. Issa li l-fidi ġiet ma neħtieġux aktar min imexxina. Għax intom u li Alla l-kol kemm intom permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Intom li intom mamda fi Kristu ilbistu il-Kristu. Issa ma hemmx iżjed ludi u anqas Grek, ma hemmx il-sir u anqas ħieles, ma hemmx raġel u anqas mara, għax intom il-kol ħaġa waħda fi Kristu Ġesu. Imma jekk intom ta' Kristu, intom ukoll nisel Abram, werrieta skont il-weda. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, salm responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha, ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu il-ħin kollu, ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-ġubijiet u l-ġudizzi tiegħu. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu, jaħwequ Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzi tiegħu. Flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħin ja dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jħarsuha. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-traqat tagħha. Mela jkun hemm raġel ismu Zakkew
dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u Kinani. Kellu xewqa kbira li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba fil-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u tela fuq tina salvaġġa li minn dik in-naħħa kien ser jgħaddi Ġesu. Kif wasal hemm Ġesu ħares il-fuq qallu, Zakkew Isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġli li niġi għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemmgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lil mulej, ara mulej, nofs ġiedi ser nagħtih lill-foqra. U jekk jinsreq xi ħaġa li xi ħadd b'rapporti folos, irroddulu għal 4 darbiet iżjed. U qallu Ġesu, illum lil din id-dar ġieta s-salvazzjoni, għax huwa wkoll bin Abraham, għax bin il-bniedem kellu jfittex u jisalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Bil-qeda nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu tal-lum. Mela eżis kemm għandna tagħmlilna kuraġġ din is-silta li għadna kif rajna, għax tassew il-mod kif il-mulej iħares lejna huwa ħafna differenti mill-mod kif iħarsu il-bnedmin lejna. U għalhekk iridu noqogħdu attenti ma nagħtux każ tan-nies xejdu fuqna, nagħmlu dak li għandna nagħmlu, il-mulej jara l-qalb mhux l-iżbalji u d-djufija tagħna. Allura fil-waqt li l-folla ikkundannat li Zakkew u skandalizzaw ruħhom meta raw lil Ġesu dieħel id-dar tiegħu ta' dan ir-raġel illi skont huma kien raġel midneb, Ġesu ma ddejjaq xejn iwieġeb għal dak li kien hemm f'qalb Zakkew u Ġesu xtaq ħafna li jkellem lil Zakkew u Zakkew xtaq ukoll li jara lil Ġesu biex jara min kien. U allura din il-laqgħa ta' Zakkew ma ħalletux kif kien. Meta ltaqa' ma' Ġesu, Ġesu għamel bidla kbira ġo fih. U f'din il-laqgħa Zakkew għaraf li seta żbalja, jiġifieri aċċetta li żbalja jew kien jiżbalja u rid jagħmel xi ħaġa għal dan kif qal lil Ġesu. Qallu mulej nofs ġiedi senteħ il-foqra u jekk jiena għamilt li xi ħadd b'rapporti foloz sampattilu bit-tajjeb. Jiġifieri hawnhekk Zakkew għamel biex ngħidlek l-istqarrja ta' dnubietu quddiem Ġesu. U Ġesu x'għamel? Ħammarlu wiċċu? Ġalu jistħi? Le. Qallu Zakkew Isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġli niġi f'darek. U Ġesu għand dawn n-nies imur għand min hu imwarrab. Ġesu l dawk jażel għax it-tajbin m'għandhomx bżonn biex ngħidlek illi jagħmel ħafna xogħol magħhom, Ġesu għandu ħafna xogħol mal-midinbin. U allura minn dan il-passaġġ eżis il-koll għandna x'nitalmu minn din il-ġrajja li ma niġġudikawx wieħed lill-ieħor. M'għandna ebda dritt li niġġudikaw lil dak lil dik u lill-oħra. Alla biex jista' jiġġudika. Jiena li nista' nagħmel huwa biss li nitlob għal dik il-persuna jekk inħoss li forsi mhux sewwa, nitlob għalih biex il-bambina tieħu kull il-grazzja bħalma jagħti l-oħrajn. U allura eżis din hija t-talba li nagħmlu lil Ġesu dalgħodu, jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej min jista' jżomm sħiħ. Jiġifieri l-mulej jala għajnejh għad-difetti tagħna, għall-iżbalji li nagħmlu. U jipprova dejjem jagħmel ħiltu
biex aħna nqumu minn dik il-miżerja u ngħixu il-ħajja tajba. Dak li nitolbuh il-Ġesu dal-għodu. Mulej twarrab qatt idejk minn fuqi biex ma nittradikx fil-ħajja tiegħi. Bil-wieqfa. Il-mulej jifaħħar lill-Om Marija għaliex semet il-kelma talla u wettqitha bil-fidi tagħha. Nagħmlu tagħna l-kliem tal-Verġni ta' Nażaret billi nitolbu u ngħidu mulej ikun minna skont kelmtek. Mulej ikun minna skont kelmtek. Sabiex bħall-imqazza Marija li nsar jisimgħu il-kelma talla u wettquha fil-ħajja tagħhom nitolbu mulej ikun minna skont kelmtek, sabiex dawk li jfittxu l-applawsi u s-suċċessi fil-ħajja jifmu li l-approvazzjoni vera ta' kull ma jagħmlu tiġi biss minn Alla li ħares lemmin huwa umli nitolbu mulej kun minna skont kelmtek, sabiex bħal Verġni mbierka aħna wkoll nfittxu li nkunu qaddejja ta' ħutna l-aktar dawk li huma fil-bżonn nitolbu mulej ikun minna skont kelmtek, sabiex l-Om talla tkompli tkun mekjuma bħala Om bil-Knisja u imitata fil-mixja tagħha ta' fidi nitolbu mulej ikun minna skont kelmtek. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla, int ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek Marija u għamilt magħha ħwejjeġ kbar. Għamel bit-talb tagħha għalina. Aħna lkoll ikun jistħoqilna nieħdu semm il-milja tal-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qudiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej mill-ħżunieti u b'not tiegħi neħħini. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkun għal-għajnuna biex ibnek il-waħdin imamu l-bniedem biex huwa li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes il-ġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-radis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-aħġa fil-ħajja tal-qaddis intijek imma li żjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna jinfoħr l-kobor tat-tiba tiegħek bl-istess sinnu taraddi l-ħajr li għamlitlek Omm ibnek għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja
u xerrit fuq għal-ħnina tiegħek bla tarf meta ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Biħleq tajja kollha tal-anġli, ferħana l-dejjem qudiemek, iqimu l-kobor tiegħek fl-imkien ma' tagħhom, ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 muli Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej kull irkoppa timil kull irsin jistqar Ġesu hu l-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Nazzaren u Buħaġar li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-Magħmudija fibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jilqana. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil mnuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Jienu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jikol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħennin dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Bil-biqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Glorja lil Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Signor Alla, nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw it-tifkla tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fil-ħina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li żbaħanja bil-fer taqlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għalli minna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.